Skont Karola Aquilina l-Partit Nazzjonalista jonora l-obbligi kollha tiegħu u għal dan meta kienet jiġi mistoqsi dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' ma jħallas l-obbligi tiegħu lill-awtorità tax-Xandir. Mistoqsi x'jaħseb dwar dan bħala kelliem mal-ġustizzja li tant jitkellem fuq governanza tajba, Karola Aquilina għażel li jgdeb f'wiċċ kulħadd. PN iħallas dejjem dak li hu dovut u aħna insegwu il-liġi b'mod serju u maħniex se naħarbu mill-obbligi. Ma nista' naħarbu mill-obbligi tagħna, grazzi. Kienet il-Gazzetta llum li ftit tal-ġimgħat ilu żvelat kif l-awtorità tax-Xandir kellha ttella l-Partit Nazzjonalista l-qorti għax għażel li ma jħallas dak dovut minnu għal bosta snin u News huwa informat li l-kawża mistennija tibda tinstema' fil-ġimgħat li ġejjin. Iżda quddiem dan kollu nuqqasijiet kbar oħra f'obbligazzjonijiet lejn l-Istat, Karola Aquilina jemmel li l-Partit Nazzjonalista qed jonora l-obbligi tiegħu. Bħalu jidher li jemmenhu Robert Aquilina li wkoll imexxi organizzazzjoni li suppost titkellem fuq is-saltna ta' dritt, iżda li dwar dan it-tip ta' aġir qatt ma l-isnet kelma. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg dejjem għamel sforz biex jaħrab milli jwieġeb dwar is-suġġett u minflok jattakka lill-awtorità tax-Xandir kontinwament biex jintimida. Bħalma qed jaħrab kull meta nistaqsuh dwar kif il-Partit Nazzjonalista ilu sentejn jaħbil kontijiet tiegħu u ma jressaqhomx il-Kummissjoni Elettorali bi ksur tal-liġi għall finanzjament tal-partiti.